Fl-ewwel kwart ta' din is-sena naqas l-ammont ta' karozzi liċenzjati fit-toroq. Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO uriet li bejn Jannar u Marzu li għadda kien hawn ftit anqas minn 400,000 karozza liċenzjati. Dan fisser tnaqqis ta' 117 karozza fuq ir-raba' kwart tas-sena l-oħra. Il-biċċa kbira tal-karozzi liċenzjati kienu dawk tal-passiġġieri. Fil-fatt dawn kienu 77.1% tal-karozzi liċenzjati kollha fit-toroq matul l-ewwel 3 xhur tal-2020. 13.8% oħra kienu vetturi kummerċjali, filwaqt li 8% kienu fost l-oħrajn muturi. Il-vannijiet u coaches ammontaw għall-inqas minn 1% tal-vetturi liċenzjati fil-perjodu msemmi. 5,269 karozza ġew reġistrati bħala karozzi ġodda fit-toroq u 71.2% minnhom kienu karozzi tal-passiġġieri. Sa dan it-tant fl-ewwel kwart ta' din is-sena 8,670 karozza ġew miġbura fit-toroq. Kważi nofshom ittieħdu f'garaxx, aktar minn kwart minnhom tpoġġew mill-ġdid għall-beħ u ftit inqas minn kwart minnhom ġew skrappjati. Il-biċċa kbira tal-karozzi liċenzjati fit-toroq tagħna kienu jaħdmu bil-petrol, iżda kellek ukoll 4,803 karozzi hybrid u elettriċi. Dan fissret żieda fuq ir-raba' kwart tas-sena l-oħra.